Inselmulkom u nilqawkom għall-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa u propju din il-ġimgħa ħankunu qed nitkellmu fuq il-pont tat-triq il-witt tal-Imsida u triq iċ-ċentenarju tal-parroċċa fil-qalba tal-Birgu. Ħamullem. Ciao. Ejju miegħi. Bħalma qed taraw, Infrastructure Malta qed tibda mill-ġdid il-pont li minn triq reġjonali tgħaddi minn fuq triq il-witt tal-Imsida. It-twessieħ ta' dan il-pont hija parti mit-titjib ta' triq reġjonali. Triq reġjonali bħalma nafu hija parti mir-rotta li taqsam il-Malta minn fuq sa isfel. U bħalma nafu wkoll jgħaddu eluf ta' nies minn fuq. Allura, kif ħajjitwaqqa u jerġa' jinbena dan il-pont mingħajr ma tingħalaq it-triq? Fil-fatt Infrastructure Malta qiegħda tippjana x-xogħlijiet tagħha b'mod illi x-xogħol ma jsirx matul il-ġurnata ħalli Regional Road tibqa' miftuħa. U x-xogħlijiet kollha qegħdin maqsuma fi 3 fażijiet. Fil-ġimgħat li għaddew l-4 korsiji eżistenti ġew imress għalej ġemp tal-pont sabiex il-ġemp ieħor beta jitwaqqa' u jinbidel. Bħalma qed taraw terz mill-pont huwa diġà lest u issa li jmiss huwa li jinkesa bl-asfalt. Il-fażi li jmissu illi iż-żewġ korsiji li hemm tilajn lejn Santa Venera u sejrin lejn il-Marsa ħajjinqelbu fuq il-pont, ovvjament, la jkun lest biex imbagħad tkun tista' ssir l-istess biċċa xogħol fuq il-parti li bħalissa għaddejjem minn fuq għall-karozzi. U meta kollu se jkun lest, sinjuri, se jkollna ġmiel ta' pont illi t-tul tiegħu huwa ta' 23 metru. U korsiji. Flok 4 korsiji kif konna qabel ħajkonna 6 korsiji issa. Issa, dan il-pont ħajkun fih 12 il-travu illi b'kollox jiżnu 288 tunnellata, sinjuri. Sinti dili għandek tikkumplika l-affarijiet. Biex tifmuna eżatt, jien għamilt il-kalkoli, jiġifieri dawn it-travi jiżnu eżatt daqsinu denjil għal 1756 darba. Imnalla spjegajt li jekk għax issa vera ċara. Nafa. Ejja li jmiss. Infrastructure Malta arranġat ukoll din it-triq li għaffija, triq il-Palazz l-Antik tal-Gvernatur. Qabel kienet magħmula mill-asfalt, issa kif qed taraw ġiet ippavimentata, hija triq magħluqa għall-karozzi u allura tista' titgawda mhux biss mir-residenti tal-Birgu imma minn dawk bħali li jkunu hawnhekk qed iduru dawra. Infrastructure Malta hawnhekk f'din it-triq, ġifieri triq iċ-ċentenarju tal-parroċċa fil-qalba tal-Birgu, kienu għaddejjin bosta xogħlijiet li ġara li nqala l-wiċċ kompletament sabiex reġa' sar mill-ġdid b'saffi ġodda ta' asfaltar. U issa nista' ngħidilkom li hija sabiħa u miftuħa. U dawk kienu l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Tinsewx jew YouTube, jew Facebook, Twitter, idħlu fejn tridu ħalli tkunu aġġornati bl-aħħar xogħlijiet li qed tagħmel Infrastructure Malta. Narawkom id-dieħla.